Il-każi attivi komplu jonqsu kif fl-aħħar 24 siegħa kienu biss 2 il-każi ġodda ta' COVID-19 reġistrati f'pajjiżna biex issa it-total ta' każi minn Marzu 2020 jgħoddu 30,499. Fil-waqt li bejn il-ġimgħa u s-sibt fiqu 14 persuna biex bekk it-total ta' persuni li fiqu mill-virus issa qed jammonta għal 29,998 bil-każi attivi jonqsu għal 84. Għal 15 jum konsekuttiv pajjiżna mara ebda mewta kawża tal-COVID-19 fatt illi ilu ma jseħħ sa minn Awwissu bil-vittmi jibqgħu jammontaw għal 417. Intant huma bosta l-persuni li jaħdmu fil-qasam tal-ispettaklu tad-divertiment illi wara l-aħħar ammissjonijiet tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci illi l-attivitajiet kulturali u mużikali pjanati għal dan is-sajf se jkunu projbiti, deċiżjoni illi irrabjat lil ħafna wara id-diversi wedietu diskors fieraħ ta' normalità u business as usual min-naħa tal-Prim Ministru Roberta Bela. Bosta huma dawk il-ħaddiema li jinsabu f'sitwazzjoni prekarja għall-aħħar wara sena u nofs biex xogħol wieqaf għal kollox minħabba l-pandemija. Madankollu anke minħabba l-fatt li pajjiżi oħra jibdew idawru r-rota ekonomika tagħhom u jbexqu t-tieqa l-ħajja relattivament normali, l-artisti Maltin issa qed jappellaw sabiex il-ħajja soċjali u kulturali terġa' tingħata nnifs mill-ġdid b'mod sikur. Fost l-oħrajn id-DJ rinomat Joven Grek li fetaħ petizzjoni quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Petizzjonijiet fejn insista illi l-industrija tad-divertiment hija l-unika industrija illi l-awtoritajiet tas-saħħa mhux qed iħallu topera. Wasaħaq illi il-ħaddiema f'din l-industrija rrispettaw ir-regoli tas-saħħa kollha mill-bidu tal-firxa tal-pandemija, madankollu issa is-sitwazzjoni hija ferm differenti. Ġejna wedin illi l-affarijiet ħajnbidlu għal xiex issa qed niqgħu insabtu saqajna u niqgħu ngħidu le aħna mhux maħniex qed insaqsu Nile of MTV event xi event tal-massa irridu nibdew tuna daqsxejn pjan. Apparti hekk hemm 13,000 ruħ li jaħdmu fil-industrija tal-entertainment. Joven Grek appella sabiex l-industrija tal-ispettaklu terġa' tiftaħ b'mod sikur permezz ta' ftuħ gradwali fuq diversi ġimgħat bid-data proposta tkun dik tal-1 ta' Lulju, fil-waqt li dawn l-attivitajiet ikunu miftuħa għal persuni mlaqma.